Mela, zid, tajjeb tajjeb ma billej, Karl, ħafna nies għandhom rutina fil-ħodu. Inqum naqsel snin nieħu kafe u nitlaq il-barra. Fil-għaxija m'għandniex rutina. Fiex naqbad niras imur norqod. Dak huwa żball. Jekk aħna mbagħtu biex noqogħdu speċjalment, irridu rutina fil-għaxija. Rutina sempliċi. Ħsilt snieni, pereżempju, inħsilt idealment banju jew xawer sħun għax dak jisibu riex kemm tikkalma. Ħadd pereżempju kammu milla u dħalt fis-sodda. Tagħmel sekwenza pari personali tarawx seriously werwrukom. Għax il-ġisem aħna u di tiġri kulħadd dik id film. Naħseb b'nota pożittiva. Dik waħda naħseb jien. U jekk film huwa tajjeb, normalment daħlek fl-emozzjoni. Film tal-biża' normalment ħan itwerwera fuq jgħadni fuq is-sinġu. U l-adrenalina tibda tħabbat. U vera xejja ma tħadbat jew tibda toħlom ħafna affarijiet. U dak huwa l-kontra tal-irridu għall-irqat. Ġifieri l-aħjar taf xi jsibu? Illum kulħadd għandu television u jista' jfittex mhux noqgħod nagħmel reklami. Jekk tiktiblu gratitude, grazzi. Fuq YouTube. Fuq YouTube, tista' Karla fuq Left Living insemmu l-YouTube, grazzi. Naħseb li n-net jistenna. Ma nafx, ma dekx taqla xi multa ħabba. Anyway, gratitude jew jinkella pereżempju meditation. Da jibda jġiblek xenarji bħalma qed naraw faċċata hemm ta' ikel ħellu. Ta' liqi ta' muntanji, ta' annimali ħelwin u dawn l-affarijiet jikkalmaw. Jikkalmaw jekk tħares lej video tħares lej hekk tagħna. Sewa, mela. Kwarta qabel ma torqod. Nkunu tin insajru jinu Karl. Eżatt. Vera nirrilassaw ħafna. Jista' jindek bħalissa nħobb ħafna żmien tal-miliet. Tantu hekk li l-bira bdejna nsajru hekk fil-għaxija. Hija mbagħad badi qabadni xejn lajja u ħallejta tkompli. Ħanafas żewġ kallijiet oħra Karlek ma jimpurtax. Għandna telefonata jimporta. Mela, fakkarni max tal-kallijiet għajli. U tal-gratitudni ngħidu għal filgħodu wkoll. Ħanifres żewġ kallijiet oħra. L-ar ħaġa nistgħu nagħmlu fuq television inħallu news għaddej. L-ar. Biża kontinwa titimak, il-biża titimak U li tara li news daqsxejn biex inti tkun taf x'inhu jiġri, okej.